او شهادة الرشعة مكتوبة فوقتك البورد الجديد شان مكتوب امك شنو؟ اي يوم هدية انا ارى اي هدية اي هدية شو اسمك انت؟ اي بيكي لا ايدي شو رأيت مكتوب انت؟ عشلو هرأيت النمارة او شيء Autism Awareness Autism Awareness Thank you Autism Awareness U biex tejdilna u nifmu aktar xiġifieri autism se nsejjaħ dejja lil Mrs. Sparks. Mrs. Aquilina, sorry. Mrs. Aquilina, biex tiġi, ċabċiba kbira Mrs. Aquilina. Mela, Mrs. Aquilina taħdem fid-direttorat tagħna, qiegħda ma' l-Student Services, u se tgħidilna erba' kelmiet. It-teachers jekk joġobhom jekk jaraw il xi ħadd jibħal issa qed nara xi ħadd hemm wara, qegħdin hawnhekk biex nisimgħu u nitalmu. Bonġu, ħankun qasira kemm jista' jkun, ħalli ma tdumux ma tkomplu fil-assembli tagħkom. Li ħa nagħmel illum ħanwassal messaġġ minn għand wieħed minn sħabkom u dan messaġġ ħajkun format ittra. Bonġu ħbieb, jien wieħed mill-istudenti sħabkom u llum nixtieq nwasslilkom messaġġ żgħir. Fid-dinja kollha illum it-2 April iddedikata għal persuni li għandhom autism. Jien inzertajt persuna affettwata minn din id-diżabilità u għalhekk iddeċidejt li ngħidilkom ftit fuq in-nifsi. Għal ħafna minnkom li ma tafunix sew, dak li nagħmel jien nidher ftit differenti. Jien, bħal kull persuna, għandi abiltajiet li jagħmluni uniku. Madankollu għandi wkoll xi diffikultajiet. Ħa nagħtikom ftit eżempji. Jien ma nitkellimx u dak li rrid nesprimih b'xi tgedwiet jew twerżiet. Mhux l-ewwel darba li nħoss li dawk ta' madwari ma jifhmunix u għalhekk inaqsu l-kuntatt tagħhom miegħi. Għalkemm ftit jaħsbu li dan possibbli, jien jiddispjaċini meta niġi mwarrab. Għax wara kollox jien bħalkom inħoss il-bżonn tal-ħbieb. Sempliċiment ma nafx nurih. Minħabba l-autism, is-sensi tiegħi huma aktar sensittivi minn normal. Jiġifieri jien nisma', nara, inħoss u nxomm b'mod differenti minnkom. Dan jaffettwa l-ħajja tiegħi ta' kuljum. Eżempju ta' dan huwa li niddependi milli nxomm biex niskopri u nitgħallem affarijiet ġodda. Barra minn hekk, kultant għandi bżonn inxomm lil min ikun viċin tiegħi biex inserraħ rasi u jkolli sens ta' sigurtà mill-persuna li qed tieħu ħsiebi. Fajn in-nies din tidher xi ħaġa stramba, imma għalija hija ta' bżonn kbir. Ħaġa oħra hija li jien nisma' ħafna u l-istorbju jweġġagħli widnejja u rasi. Għalhekk meta nkun fl-istorbju jien noqgħod nagħti widnejja u nagħmel ħafna ħsejjes bħalli. Biex bekk nagħlina u ninsa l-uġieħ. Meta nagħmel hekk, ikun hemm min iħares lejja bl-ikraħ jew anke xi wħud jitqgħu xi naqrabija. Ma jimpurtax xafux. Dan naħseb żgur jagħmluh għax forsi ma jifhmux li dajjem ma nagħmlux biqżis jew kapriċċ. Qatt ħassejtukom xi naqa' fuq ix-xwieq qabel xi eżami jew waqt li qed taraw xi logħba tal-kampjonat tal-futbol fuq television, bleċitament li jkollkom ma tkunux tistgħu ssibu sabar bil-qiegħda. U da tibdew tħossu l-bżonn, niċċaqalqu saqajkom jew tippassiġġaw. Immaġinaw li kieku din is-sensazzjoni tħossuha bħali l-ħin kollu, ġurnata wara l-oħra. Mhux daqshekk komdu tafux. Għalhekk li liġili tarawni niċċaqlaq jew nimmolla fuq ponot ta' saqajja. Jekk ma nagħmilx hekk nispiċċa frustrat ħafna. U ma jonqos ukoll xi temper tantrum fejn jien nitlef il-kontroll. Ma jkunx faċli wieħed jitkalmani, konsegwenza ta' skumdità għalija u għal ta' madwari. Ġieli lbistu xi ġerżi tas-sufi x'ewwek jew tmorru taqtaw xarkom u jeħel ix-xar mal-flok, kemm ikun inigesux. Jien dik is-sensazzjoni nħossha kontinwament. Minħabba hekk insib problema sakemm nilbes, meta xi ħadd imissni mingħajr ma nkun preparat, meta tinbidel it-temperatura,
meta jħossu iħokku miegħi jiddis fil-kurutur u situazzjonijiet oħra. Daw l-affarijiet li semmejtilkom huma ftit minn ħafna biċċiet li jiffurmaw l-autizm. U jien m'għandix għażla ħlief li jkolli ngħix bihom tul ħajti kollha. Jien nagħmel sforz kbir biex daw l-affarijiet nidrom biex b'hekk inkun nista' ngħix ħajja kemm jista' jkun normali. Imma napprezza ħafna u jkun iktar faċli għalija jekk in-nista' madwar jibdew ukoll jidraw lili u jaċċettawni kif jien. Grazzi tal-ismajtuni il-ħabib tagħkom. Għandna xi ħaġa oħra, ħadni xejlu xi ħaġa. Ġejba llum kbir dejja, ġejja miżġerada. Rridu lili nixela, nixelu għaw. Isni l-power station sewa. Mela, one, e noddu sal five. One. Two, three, four, five. Il-bosta għanda l-fakkarna biex tixel ġokur wieħed minna xiġifieri autizmu biex nifhmu lil xulxin aktar.